Il-Fera taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista organizzat diskussjoni virtwali dwar il-White Paper tal-użu responsabbli tal-kannabis li nieda l-Gvern għall-konsultazzjoni. L-uffiċjal politiku ta' żgħażagħ Laburisti, Miguel Kawki, spjega f'waslu għal pożizzjoni ċara dwar is-suġġett wara li f'Settembru li għadda resqet mozzjoni fil-laqgħa ġenerali annwali. Minn hemm beda perjodu ta' diskussjoni u riċerka li wassal biex żgħażagħ Laburisti jippreżentaw suġġerimenti bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika. Aħna il-policy paper tagħna intitolajnija bħala l-użu personali u b'mod responsabbli. Ġverna nħarsu mhux lejn użu rekreattiv jew normalizzazzjoni tal-użu, kif ovvjament ħanispjega iktar il qudiem, imma lejn użu personali u b'mod responsabbli. Nikita Zammit Alamango, il-President ta' Nisa Laburisti, sostniet l-appoġġ tal-Fera mmexxija minnha għal ħidma mwettqa minn żgħażagħ Laburisti. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef taħarsa lil proċess intern tal-partit dwar din ir-riforma u l-importanza li l-partit iressaq l-opinjoni tiegħu fuq livell nazzjonali u li jkun katalist tal-bidla partiċipazzjoni attiva. Intervjena wkoll l-avukat Elix Sherry Herrera li ħadem fuq il-White Paper huwa spjega li l-prinċipji tagħha huma dekriminalizzazzjoni, kultivar, edukazzjoni u l-projbizzjoni tal-użu fil-pubbliku. Ipparteċipaw ukoll Andrew Bonello, il-President tal-Aqda Relief, u Anthony Gatt, id-Direttur tal-Caritas, li qablu fuq l-importanza ta' diskussjoni nazzjonali dwar is-suġġett.